Is-sitwazzjoni fl-MCAST iktar ma jmur iktar qed tiddeterjora u issa saħansitra sar magħruf li l-kulleġġ kien qed jopera bi ksur tal-att dwar l-edukazzjoni. Dan hekk kif għal sena sħiħa fil-kulleġġ ma kienx hemm bord tal-istudju. Dan ħareġ fil-Gazzetta di Malta Independent on Sunday li tirrapporta dwar dak li seħħ matul is-sena skolastika għall-2018 u l-2019 b'riskju għall-edukazzjoni ta' dawk li segwew xi kors fil-kulleġġ. Tantu hekk li l-ġurnal jiżvela li mill-14 ta' frar tal-2018 sissa ma saritx laqgħa waħda biex jiġu diskussi kwistjonijiet li joqtu l-kulleġġ u l-istudenti tiegħu. Dan il-bord kien sospiż hekk kif fi kliem il-prinċipal tal-MCAST minn din is-sena għandhom jitlu fis-seħħ liġijiet ġodda. Madankollu, il-liġi Maltija tgħid li kulleġġ ma jistax jopera mingħajr bord tal-istudju. Fl-att dwar l-edukazzjoni insibu li għal kull istitut tal-MCAST li fih total ta' 7 għandu jkun hemm bord tal-istudju li jkonsisti f'numru ta' persuni li ġejjin minn oqsma varji. Meta l-midja talbet għall-lista tal-persuni fuq kull bord, din it-talba ġiet injorata. Fost ir-regoli fl-att dwar l-edukazzjoni hemm ukoll li l-bord għandu jiltaqa' mill-inqas darba kull 6 ġimgħat filwaqt li għandu jkun hemm mill-inqas 5 persuni preżenti. Il-prinċipal saħaq li minkejja li l-bord tal-istudju ma ltaqax f'dawn l-aħħar xhur, il-kunsill tal-istituti xorta waħda kienu qed jiltaqgħu biex jittieħdu d-deċiżjonijiet neċessarji. Fl-istess nifs jgħid li l-bord tal-istudju hu ta' importanza u jservi ta' pilastru biex l-MCAST jibqa' għaddej bl-aħjar mod.